Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd. Jiena Patrimark Enrique Wertz, Franġiskan, qiegħed fil-kunvent ta' Taslima tal-parroċċa tas-Sagro Cuor. U xogħli huwa kappillan tas-Sorijiet Franġiskani. Nġibarna hawnhekk illum f'din il-kappella biex nattendu għall-Ewkaristija. Jiena wkoll nixtieq noffri din għall-quddiesa b'mod speċjali għall-morda, għall-anzjani u għal dawk anki li imsieken jinsabu weħidhom jalla niftakru fihom għax dawk bħalissa wkoll ma jistgħux joħorġu u jalla li qegħdin jistgħu jattendu għal din għall-quddiesa. Ħuti l-grazzja tas-Sina Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew inqimu lil Alla u nixteħtu qudiemu għarkubtajna qudiem il-mulej li ħalaqna għaliex hu Alla tagħna. Sejrin nisqarru l-ħtijiet tagħna biex Alla iħallina nkunu denji għal din l-Ewkaristija. Int li tiftaħ dirajk lil mitinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti r-rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Mulej ħniena. Ħenna rina Alla li jista' kollox, jafirna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-jubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun inti rajnuna qawwa tagħha għax ma għandix ta' oħra li fil-grazzja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Qal Alla jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jtajru t-tjur fuq l-art fil-wesa tas-smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżgħut l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb u dalam u sebaħ il-5 jum. Qal Alla ħadd nissellart ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar, u għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. Qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija tal-Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għejxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifsi l-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar, u ħares Alla lejn kull ma kien għamel, u ara kollox kien tajjeb ħafna.
u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu s-sema u l-ard bit-tamir kollu tagħhom, u fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel, u waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U birek Alla s-seba' jum u qadsu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Dan u nisel is-sema u l-ard fil-ħolqien tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Flimkien, Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Flimkien, Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Flimkien, Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġlejh qedtlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Flimkien, Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Iġbidli qalbi Mulej lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. ara mill-Evanġelju skont Sammar. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdej Ġesu. U raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu tradizzjoni ta' missiriethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor, bħalma huma l-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktieri tal-bronż. Mela l-Fariżej u l-kittieba staqsewh, dan għal għad-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjoni ta' missiriethom, imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom, sewwa ħabbar Iżajja fuqkom ja nies ta' wiex ieħor, bħalma hu miktub, dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni jgħalmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħadnu it-tradizzjonijiet tal-bnedmin. U qalilhom, ħelu ġibu fix-xejn il-kmandamenti ta' Alla biex tħarsu tradizzjoni tagħkom. Mosè qal weġġaħ lill-missierek u l-ommok, u min iżeblaħ lill-missieru jew l-ommu għandu jieħu l-mewt. Imma intom tgħidu jekk wieħed jgħid lill-missieru jew lill-ommu il-ġid li għandi li jista' jkun ta' għajnuna għalik huwa qurban, jiġifieri offerta lill-Alla. Intom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għall-missieru jew ommu. Hekk iġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla bit-tradizzjoni li tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu.
Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk osservajtu, speċjalment it-tieni lezzjoni li għadna kemm smajna, tkompli mal-lezzjoni tal-bieraħ. F'kelma waħda il-Ġenesi li ġibinna iż-żbuħija tal-bidu tal-ħolqien tad-dinja. Ekku, u fil-fatt naraw il-ġmiel sabiħ li Alla qabel ma ħalaq il-bniedem għamel iż-żbuħija kollha tad-dinja. Nisħajjer nagħmlu daqsxejn ta' paragun ara ta' bħal li taf li t-tarbija tagħha ġejja fid-dinja x'tagħmel di? Tipprova tara li kollox hemm preparat għall-miġja tagħha. Bil-ħlewwa kollha akkost li damet 9 xhur sħaħ tbati imma lesta li tkompli tagħti kollox biex dik il-ħolqien ġdid li ġejja fid-dinja tkun komda għal kollox. Hekk għamel Alla. Qisu lessinna s-sodda mifruxa u lesta kemm nidħlu fiha. Ara xi mħabba kbira ta' Alla, però il-bniedem għax aħna għandna ħafna orrif jiġru ma saqajna li taħarbat u jagħmel u jesperimenta u minn għalih iż-żminijiet moderni jekk jitolbu għax intom antiki u għax intom ma tifhmux u ħallu f'idej u iktar kompla jaffeċ il-ġmiel u żbuħija li Alla prepara għalina. Araw daqsxejn għadna kemm smajna l-Vanġelu wara. Alla jbierek dawk minn għalihom orrif għas-sempliċi tradizzjonijiet tagħhom kritikaw lid-dixxipli ta' Ġesu. Qed tarhom da ma tgħidilhom xejn, arhom daqsxejn, qas ħasslu jdejhom qabel bdew jieklu. Arhom daqsxejn anki jiġu mis-suq, qaqqas biss jinħasslu. Ma Kristu ma sapportiex kien jaf iwieġeb mingħajr ġlied dik il-kalma tiegħu. Rajtuh x'qalilhom? Intom moħħkom fi tradizzjonijiet tagħkom. Imma ma tqimux lil Alla li tagħkom bħal speċi menu x'għandkom tagħmlu eżatt tal-ħajja tagħkom. Il-kmandamenti xi jfissru għalikom? Ħanimxu fi tradizzjonijiet għax issa żminijiet moderni u ħallih jgħix hemm itfgħu ġoħhom. Ħallija waħedha kultant immorru narawha ta' iva, kultant inxemplula daqsxejn, naraw kif inhi u daqshekk. Mhux qed naqdihom id-doveri tiegħi. It-tweġibiet tan-nies meta tgħidilhom kif inhi ommok, kif inhu missierek, ejwa tfajnieh ħolm ta' għax ma nistgħux inlaħqu sbaħna għandna l-familja tagħna ta' irridu nagħmlu x-xogħol tagħna. Ma se joqogħdu laħqu mat-tfal, max-xogħol, u ħafna skużi bħal daw li jinsew li għada pitada ħajkunu huma f'dik il-pożizzjoni. Għax hekk jippermetti ż-żmien kulħadd nifsu maqtuħ u naraw però li aħna għada pitada npoġġu jdejna fuq il-kuxjenza tagħna. U ta' faċċoli li aħna ħafna minna kif naraw il-missierna spiċċut il-lomna nieżla fil-qabar joħroġ id-dmugħ ta' imma hemm 3 kwalitajiet ta' dmugħ ta'. Hemm id-dmugħ tal-ferħ, hemm id-dmugħ tat-tbatija u hemm id-dmugħ tal-kukkudrilli jgħidu. Qed nikbu issa u jiddispjaċina x'ma minniex. U Alla l-imbierek illum tagħna l-eżempju sabiħ li għandna nweċħu lill-omna u l-missierna xi fisser. Li nibqgħu nirrispettawhom u nibqgħu niftakru x'għamlu x'magħmlux magħna.
Jalla hu teda l-messaġġ sabiħ li qed jagħtina Kristu llum li tant ħabna lessinna kollox. U kif lesta kollox id-dinja bil-ġmiel kollu tagħha x'qal. Issa ejjew noħolqu l-bniedem ġbija tagħna u taħt kollox fidejh sal-aħħar. Jalla ħuti dal-messaġġ sabiħ li qed jagħtina Kristu llum iġanna inċaqalqu xi ftit il-kuxjenza tagħna u naraw x'irridu nirranġaw biex għada pitada meta nkunu fl-istess pożizzjoni insibu min jieħu ħsiebna u jħobbna kif ħabna Alla u tagħna kollox saħansitra l-ħajja tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Aħna maħluqa ġbija ta' Alla u permezz tal-mamudija u l-griżma ngħixu din ir-rabta tagħna miegħu billi nfittxu biss li nagħmlu dak li jridu. Ħanajdu għalhekk dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. Dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. Għejn lill-Knisja tiegħek mulej biex taraf tiddistingwi l-messaġġ tal-Vanġelu minn kull xorta ta' liġijiet u preċetti tal-bnedmin. Dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. Għejn lill-mexxejja tal-popli biex fil-waqt li jarfu l-aspetti pożittivi ta' kull twemmin jippromovu dialogu mibni fuq l-imħabba u r-rispett. Dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. Kun mal-ġenituri anzjani u dawk li jħossuhom weħidhom u għamil li qatt ma jiġu nieqsa mill-imħabba u l-attenzjoni ta' ulied u l-ħbieb. Dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. Mexxi mulej lil din il-komunità fil-mixja tagħha warajk sabiex fil-fedeltà tradizzjoni tibqa' dejjem miftuħa għat-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Dawwanna mulej bl-Ispirtu għaddiż tiegħek. U Alla rid issa kollox ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek. Nadda fil-qlubna minn kull ħażen biex it-talba tagħna issir toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li issa kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Żuħħar il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb ta' ġida s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inrodu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek li tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek nfaħruk ferħana u bla jeda ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Il-Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-għat mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint Mulej inti lajn ta' quddusija, qaddis għalek dolbuna l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu ukulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi tal-emmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misseru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kajċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej f'Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles Risqof Joseph u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Verġin Qadsom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, ma' l-apposti u qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Sirna li jindi bis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trident kif is-sema huwa fl-art. Ħofżna ta' kuljum għatijinna llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, ħalli nixnislu fit-tiġri, zeħelisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħdina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nitamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi dal-Knisja tiegħek. Għati għassimu l-għaqda li jintrit fiha, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi ta' Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Tul paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina.
Ruf talla, neħennu bitta d-dinja, għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nal-arħajmi ma' Krist minnek missir nitajt id-dinja. Dan il-ġisem u dam għad-ġistek għalis, neħtiri kollam kull ħazen. Somni dajem fidiri mandamenti tijak, għadina għat, firet minnek. Danu ħaruf tal-le dal-urin ħednu bitta-dinja ħen jindaw ħtijuma mis-sidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix jitħrassa f'tijaj, iżdej kelma wahda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristi ħarisni, ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Signor Alla, u għaffilli, Signor Alla. Gloria l-Missir, l-Liben, l-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed, għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ma'kom, Miegħek ukoll, ibirikom Alla li jissa kollox, Sir, Liben u l-Spiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidrawh l-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ors ta' Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kun dak li trid jint kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfirna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur Alla jekk imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur Alla miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk fit-tieni misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u flagellawh. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun id-ridient kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bil-grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sli Marik Marija bi grazzja mnija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa,
Nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Libenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi jaffirna d-nubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek jikkonsidrawk fit-tielet misterju. Meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li jindev ismewit jitqaddeh ismek tiġi sartnadek kun dak dirint kif is-semek ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur Alla miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, lill-Libenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi jaffirna d-nubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek jikkonsidrawk fir-raba misterju ta' dbatija. Meta sina Ġesu Kristu kien imgħobb bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li jindev ismewit jitqaddeh ismek tiġi sartnadek kun dak li tridint fis-semek ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija Sinjur miegħek nbirkaj inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mlija
Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier, il-Libera l-Spiritu Kif Santo. kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi jaffrina d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn l-ħnina tiegħek. Konsiderawk fil-ħames misserji tad-batija, meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek jisartnatek kun dak li trident kif is-sema u kol fl-art. Ħobsna da kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimarik Maria, bi grazia mnija, Signore mia, che imberkajenti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma la tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missier, il-Libera l-Spiritu Santo. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slimarik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slimarik li lek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u riteva. Li lek titnedu,
aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena. Urina wara dan it-trufnament li Ġesu frott imbieħ ta' ġuf tiegħek, u ħanina u Pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewiet jitqaddi ismek jisart nadek, ikun dak li dridint kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazja Marija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier l-Ibn l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Ngħidu flimkien li tanija tal-Madonna mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull Itlob grazzja. għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġili. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Itlob mqaddes. għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Nitlob għalina għaddisom Alla. Xikun istoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li semmiki l-Arkanġlu. Semmiki l-Arkanġlu. Idħol għalina fit-taqbida.
kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-razzu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema, isfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirit ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħda l-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Messirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Dojodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddusin protettur tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Najdu fl-imkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirka kbirom Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek il-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.